Il-qorti ċaħdet rikors li ressaq Jorgen Fenek fejn jilmenta għal mod kif qed jiġi trattat mill-pulizija meta jingħata l-police bail. Fenek reġa' tressaq quddiem il-qorti din id-darba taħt arrest biex jinstema' r-rikors tiegħu. Dan ftit tal-ħin wara li hu tressaq mill-ġdid fid-depo għal iktar interrogazzjonijiet u bekk beda perjodu ieħor ta' 48 siegħa taħt arrest. Quddiem il-qorti Fenek qal li dak li qed isir lilu min-naħa tal-pulizija huwa ksur ta' drittijiet tiegħu. Dan hekk kif reputament qed jingħata l-police bail u jerġa' jiġi arrestat ftit wara. Fil-qorti fost dawk li xedu kien hemm l-Ispettur Keith Arnault li qal li b'kollox kien hemm 6 sigħat u nofs li fihom il-pulizija tkellmu ma' Fenek filwaqt li hu kien arrestat u meħlus numru ta' drabi fl-aħħar jiem. Il-qorti ċaħdet li nkisrulu d-drittijiet tiegħu bil-konsegwenza li issa se jibqa' arrestat sakemm jiskadi l-perjodu attwali ta' 48 siegħa skont il-liġi. F'kawża separata Fenek qed jitlob li Keith Arnault ma jibqax imexxi l-investigazzjonijiet u